It-tnejn filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kellu laqgħa b'urġenza mal-President tar-Repubblika George Vella fil-Palazz ta' San Anton wara talba li saret minn Adrian Delija nnifsu. Il-laqgħa saret fl-isfond ta' rivelazzjonijiet li ħarġu fil-beraħ fl-aħħar jiem anke b'rabta mal-iskandlu tal-Montenegro u l-miljuni li għaddew għand 17 Black. Dwar din il-laqgħa fil-Palazz ta' San Anton tkellimna mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Wara dak kollu li ħireġ bħalissa fl-aħbarijiet li huwa preokkupanti immens u li evidentement qed jagħmel u qed ikollu reperkussjonijiet pjuttost negattivi fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u dak illi sissa għamel jew anzi ma għamilx il-Prim Ministru ta' pajjiżna wasalni biex il-bieraħ wara l-ofsinhar jiena tlabt illi kolli laqgħa urġenti mal-President. Adrian Delija spjega li mhux qiegħed jeskludi li jkollu jerġa' jitlob laqgħa formali mal-President għal aktar diskussjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tibqa' jinsisti li dan huwa ż-żmien fejn flimkien irridu niddefendu isem pajjiżna għal uliedna u rridu nqummu flimkien sabiex innatfu isem Malta mill-ħmieġ illi daħħalna fih il-Gvern qabel ma jkun tard wisq.